Id-deputat nazzjonalista Tony Bezzina kien ċar ħafna dwar il-ħsieb tiegħu għall-art protetta taħt l-imdina u dan m'għamlux biss fl-applikazzjoni quddiem l-awtorità tal-ippjanar. Il-Gazzetta Kulħadd komplit tiżvela tarif esklusiv. Din id-darba tarif li jgħid li Bezzina l-art kien għadu ma akkwistajiex u dan għaliex il-bil tiegħu mal-bejja kien li jixtriha b'kundizzjoni waħda, dik li fuqha jibni l-villa li tant xtaq. Bezzina kien ħallas 30,000 euro f'depositu u l-kumplament tal-ħlas 270,000 euro oħra kien maħsub li jsir biss jekk hemm il-darba joħroġ il-permess tal-awtorità tal-ippjanar. Bl-iswed fuq l-abjad hemm ċar ħafna li Bezzina kien interessat biss fil-medda art bi ġmiel naturali intutila r-Rabat jekk hemm il-darba kien ikun jista' jibni fuqha. Iżda l-bini tagħha jmur mhux biss kontra l-prinċipji li prova jbih il-Partit Nazzjonalista, iżda anke kontra prinċipji ambjentali skont il-politika tal-awtorità. Tant li mu veru xejn li l-applikazzjoni hija aċċettabbli b'xi regola li jagħmel il-gvern preżenti, kif nistgħu niżvelaw fl-ittra li bagħtet l-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi l-ERA li tajt kif dak li kienet jipproponi Tony Bezzina ma kellu qatt ikun aċċettat. L-ERA nnotat fis-sottomissjoni tagħha iż-żieda fil-footprint u li kienet se tittieħed art mhux mimsusa l-pjanijiet li jagħmel Bezzina. Saħansitra jingħad li dak li kienet jipproponi Tony Bezzina ma kienx żvilupp tipiku ta' post rurali u għalhekk il-proposta ma settetx tittieħed f'dan il-kuntest. Speċjalment meta tinnota li s-sit huwa skedat bħala żona ta' valur għoli qalet l-ERA fl-ittra tagħha. Intqal li Bezzina se toħoloq preċedent ikraħ. L-approvazzjoni tal-applikazzjoni toħloq preċedenti mhux mixtieqa għal proposti tal-ġejjin f'din iż-żona jew f'żoni ODZ oħra li tista' tirriżulta fiktar art tal-użu mhux ġustifikabbli u impatt fuq iż-żona u l-viżwal, żiedet l-ERA. Fid-dawl ta' dan kollu l-proposta hija meqjusa mhux aċċettabbli mill-lat ambjentali temmet tajt l-ERA. L-oġġezzjoni tal-ERA kienet issegwi dik tal-għaqda ambjentali din l-art ħelwa li nnotat kif il-mod kif Tony Bezzina ppreżenta l-applikazzjoni kien wieħed oġġezzjonabbli. Kien wara li l-kulħadd żvelat l-applikazzjoni li Tony Bezzina qal li se jirtira din l-istess applikazzjoni, iżda dan ma kienx biżżejjed għal dawk li huma mitla tal-qasam ambjentali. Fil-waqt li nnotaw li dak żvelat minn din il-gazzetta ta' daqqa ta' ħarta lil kredibilità tal-Partit Nazzjonalista u l-politika ambjentali tiegħu, sostnew li Tony Bezzina kellu jitkeċċa mill-kap Simon Busuttil.